Matul is-sena 2024 l-ammont ta' fondi Ewropej li l-Gvern se jkun qed jinvesti f'diversi proġetti u skemi se jammonta għal madwar 80 miljun euro. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta Ġusta, is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet qal kif dan l-investiment minn fondi ta' koeżjoni tal-Unjoni Ewropea se jkun qed isir f'kull settur u bis-saħħa tiegħu se tiġi immobilizzata l-investiment lokali ta' madwar 900 miljun euro. Il-viżjoni tal-Gvern hija pjan holistiku li permezzjaw naqdu l-fondi nazzjonali kif ukoll il-fondi Ewropej biex nilqu l-miri li għamilna. X'inhuma l-miri li jkollna ekonomija b'saħħitha permezz ta' inċentivi għan-negozju li dawk joħolqu xogħol ta' kwalità, naħolqu skemi ta' edukazzjoni ħalli jkollna ħaddiema ta' kwalità għalfejn biex jiġi ġenerat il-ġid. Once li jiġi ġenerat il-ġid, mbagħad inkun nistgħu ninvestu fis-saħħa, fl-edukazzjoni, fl-ambjent, fil-kwalità tal-ħajja. Bonnet spjega kif permezz tal-fondi Ewropej u l-investiment li se jagħmel il-Gvern permezz fondi nazzjonali se jintlaħqu dawn l-għanijiet. Fost il-proġetti li mistennija jitwettqu b'dan il-mekkaniżmu is-sena d-dieħla, is-Segretarju Parlamentari semma ċ-Ċentru Reġjonali Ċensu Mowran f'Raħal ġdid u l-Iskola tal-Imsida li se tkun l-ewwel skola f'Malta ħielsa kompletament mill-karbonju. Proġetti li pjanat is-sena d-dieħla semmu ħafna fil-budget naħseb l-iktar li qegħdin jiġbdu l-attenzjoni huma t-tlestija taċ-Ċentru Reġjonali Ċensu Mowran ġewwa Raħal ġdid, proġett sabiħ immens l-iskola tal-Imsida illi ħatkun l-ewwel skola carbon neutral ġewwa Malta kif ukoll proġetti importanti fil-qasam tal-enerġija f'dak li għandu x'jaqsam man-netwerk biċ-charging points il-ġodda illi ser isiru kif ukoll fil-grid tagħna u bil-batteriji biex ikollna netwerk ta' distribuzzjoni aħjar. U semma wkoll kif dan il-Gvern dejjem ra kif jixpruna kemm lill-familji kif ukoll lin-negozji b'viżjoni ta' Malta Ġusta ma' kulħadd.